Kienu għal-ħabta ta' nofsinhar meta karozza tal-linja u van għal xi raġuni ħabtu head-on fi triq il-missjonarji Maltin fil-Mosta, triq li fija fl-aħħar snin seħħew numru ta' inċidenti maġġuri. Il-pulizija marru fil-post u minn investigazzjoni li saret ir-riżulta li l-van kien misjuq minn raġel ta' 49 sena residenti l-Ħamrun u l-karozza tal-linja kienet misjuqa minn raġel ta' 49 sena residenti Ħalluqa. Il-van u l-karozza tal-linja ħabtu head-on fejn jidher ukoll li mal-mument tal-impatt ix-xufier tal-karozza tal-linja intilef minn sensieħ bil-konsegwenza li tal-linja imxiet lura u laqtet ħajt flimkien ma' 3 vetturi oħra. Mal-wasla tat-tim mediku bdiet operazzjoni importanti ħafna hekk kif intramat tinda medika fil-post u bdiet tingħata l-assistenza meħtieġa lil passiġġieri li kienu fil-karozza tal-linja. Dan apparti li kien hemm tim mediku li kienet jgħin liż-żewġ xufiera. Fil-post kien hemm ukoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fejn kienet għaddejja ħidma sabiex jinħareġ ix-xufier tal-karozza tal-linja. Iż-żewġ xufiera ttieħdu l-isptar Mater Dei għal kura meħtieġa fejn aktar tard huma ġew iċċertifikati li ġarbu ġrieħi serji u li jinsabu fil-periklu tal-mewt. Fortunatament ix-xufiera ta' 3 vetturi l-oħra ma ġarbu l-ebda ġrieħi fil-waqt li 5 passiġġieri li kienu fil-karozza tal-linja ma sofrewx feriti. Fil-post kien hemm ukoll il-Maġistrat Monika Borġgalja li ħatret inkjesta bitri għamlet numru ta' sigħat magħluqa kompletament għat-traffiku. L-investigazzjonijiet tal-pulizija brabta ma' dan l-inċident għadhom għaddejjin.